nofsinhar it-tajjeb. Il-messaġġ tal-konferenza tal-aħbarijiet tal-lum huwa wieħed ċar ħafna. Bi gvern Laburista il-ħaddiem ikollu paga aħjar b'inqas taxxa. Magħna tafu fejn qegħdin. Al kontrarju mal-Partit Nazzjonalista mhux talli ma nafux x'ser jieħu il-ħaddiem imma nafu x'ser joħodlu prattikament. Dwar dan il-Partit Laburista u Gvern Laburista ġifieri fil-qasam tat-taxxa għandu kredibilità għax kemm inna fil-Gvern dejjem naqqasna t-taxxa. Kull sena mill-2013 il-hawn il-Partit Laburista naqqas il-pis tal-income tax. U hekk ser nerġgħu nagħmlu kemm il-darba fis-26 ta' Marzu ningħataw il-fiduċja mill-poplu Malti. Konna bdejna billi tajna garanzija li ma jiġux intaxxati dawk fuq il-paga minima. Imbagħad wettaqna l-weda li l-Partit Nazzjonalista kien għamel fl-2008 imma ma rnexxilux iwettaq għal 5 snin sħaħ, il-5 snin li kien qatta fil-Gvern. Wessajna l-bands tal-income tax, speċjalment mhux dawk għal single u miż-żewġin biss, imma speċjalment għal ġenituri. Neħħejna il-pis tal-income tax saħansitra anka minn fuq il-pensjoni tal-Gvern. U issa qed inneħħu dan il-pis anke fuq id-dħul tal-pensjonanti li jiddeċiedu li jibqgħu jaħdmu. Dan huwa track record ta' Gvern Laburista u għalhekk magħna aħna ngħidu li tafu fejn qegħdin. Inna mill-2018 noħorġu ċ-ċekkijiet ta' rifużjoni tat-taxxa. ċekkijiet li budget wara l-ieħor komplew jiżdiedu. Fl-ewwel budget li tajnihom dawn iċ-ċekkijiet ta' rifużjoni kienu jaslu sa massimu ta' 68 euro. Issa dawn iċ-ċekkijiet ileħqu massimu ta' 140 euro. Jiġifieri dawn ħajirdupjaw għal dawk li għandhom dħul baxx. Al kontrarju għal dak li kien jiġri qabel taħt tmexxija ta' Gvern Nazzjonalista. Mal-Partit Laburista it-tnaqqis tat-taxxa sar wieħed b'mod progressiv. Tajna sosten lil kulħadd mill-kbir saż-żgħir, imma l-aktar sosten ħaduh dawk bidħul baxx u medju. Grazzi għal dan it-tnaqqis fil-pis tal-income tax, il-ħaddiema f'pajjiżna huma l-aktar ħaddiema fl-Ewropa li għandhom anqas pis ta' taxxi diretti. Ippremjajna l-bżulija minn dejjem u kien għalhekk li ksibna dawn ir-riżultati ekonomiċi pożittivi għal pajjiżna. U rejna li aktar ma naqsu taxxi fuq ix-xogħol aktar jaħdmu n-nies. It-tnaqqis fit-taxxa għal kontrarju ta' dak li kien jaħseb li jiġri Partit Nazzjonalista fil-Gvern kien investiment li wassal biex ikollna l-akbar numru ta' nies jaħdmu u l-anqas numru ta' nies li jirreġistraw. Il-politika li wettaqna fl-aħħar snin se nkomplu biha kemm il-darba li nagħtaw il-fiduċja biex immexxu dan il-pajjiż għal 5 snin li ġejjin, ħankomplu biha fis-snin li ġejjin. Fil-fatt se nagħtu ċekkijiet aktar ġenerużi. L-ogħla ċekk se jsir 165 euro għal dawk fuq komputazzjoni ta' miż-żewġin. 160 euro għal dawk fuq komputazzjoni ta' ġenitur u 150 euro għal dawk fuq komputazzjoni singola. Apparti minn hekk se nollu l-ammont li fuqu jrid tibda titħallas l-income tax b'1,700 euro. L-akbar tkabbir fl-istorja, 3 darbit akbar milli kien sar taħt Gvern Nazzjonalista. X'qed ngħidu hawnhekk? Qed ngħidu illi ġenitur li jaqla 1,000 euro fix-xahar taħt Gvern Nazzjonalista kien iħallas 405 euro. Issa se jiġi ma jħallas xejn. Mhux hekk biss, imma ser jirċievi ċekk ta' 160 euro. Jiġifieri mhux biss il-405 euro mhux se jħallashom, ma oltre minn dan se jirċievi ċekk ta' 160 euro. U bħal dan il-ġenitur se jgawdu wkoll 250,000 ħaddiema oħra. Bil-proposta li ressaqna li se tħalli 66 miljun euro aktar fil-bwiet tal-poplu Malti,
fil-waqt li ħanibqgħu nagħtu dak is-sostenn ta' 24 miljun euro li qed nagħtu bħalissa, se nkunu qed nagħtu għajnuna ta' 90 miljun euro. Bħala medja dawk li ħalsu t-taxxa se jmorru minn fuq b'madwar 300 euro fis-sena. Dan huwa sostenn li pajjiżna jiflaħ jagħtih. Huwa investiment li permezz tiegħu se niggarantixxu li pajjiżna jibqa' jirreġistra rata ta' impjieg dejjem tola u għalhekk ekonomija kif spjegajt aktar fis-sod. Fil-verità mal-Partit Laburista tafu fejn qegħdin, mal-Partit Nazzjonalista dan titilfuh. Għax b'dak li qed jipproponi il-Partit Nazzjonalista mhux biss imorru lura u mhux il-qudiem, imma qed naraw diġà anke fil-manifest elettorali tagħhom skont liema verżjoni tieħu għax diġà hemm xi 5, diġà qed juruna x'ħajjieħdu mill-poplu Malti. Mal-Partit Nazzjonalista dejjem hemm l-imma. Dak li qed jipproponi il-Partit Nazzjonalista huwa wkoll dejjem bit-terms and conditions. U dan kif se jispjega aħjar il-kollega tiegħi il-Ministru tal-Finanzi Clyde Caruana. Grazzi. Grazzi Andy, salmilkom. Forsi kemm ili Ministru ftit ikkummentajt b'tonalità politika u dejjem illimitajt ruħi għal qasam tekniku. Imma ma nistax fid-dawl tal-proposti li qed jagħmel il-Partit Nazzjonalista f'dak li għandu x'jaqsam it-taxxa u ċ-ċekkijiet tar-rifużjoni ma nikkummentax b'mod politiku f'sens illi il-Partit Nazzjonalista li fil-passat u tajjeb infakru kien jgħid għall-Partit Laburista fejn il-boxla soċjali u l-ġustizzja soċjali, naħseb illum dan il-kliem irridu ngħiduh għall-Partit Nazzjonalista. U ser ngħid għalfejn. Il-Partit Nazzjonalista fil-programm elettorali tiegħu qiegħed jindika bl-aktar mod ċar illi se jkun qed idaħħal sistema ġdida ta' kif b'xi mod jew ieħor jagħti xi kreditu lin-nies u apparti minn hekk ukoll se jkun qiegħed inaqqas it-taxxa għal dawk li jaqilgħu iktar minn 60,000. U ħanispjega ftit. Hawnhekk għandna il-każ ċar klassiku ta' robbing Peter to pay Paul. Ħajjisirqu se jieħdu il-flus minn kategorija wiesa ta' ħaddiema biex ituha il-faxxa oħra iżgħar. Jekk dan hu żball jew intenzjoni, naħseb hija aktar intenzjoni għaliex il-mod kif hija miktuba hija ċara ħafna, tindika bl-aktar mod ċar kemm il-kliem li konna nisimgħu mingħand il-Partit Nazzjonalista matul iż-żmien li qalbu mal-ħaddiema li jrid jgħin lil min jiflaħ lanqas jisfuma fix-xejn propju b'dak li hemm miktub fil-programm elettorali. U ħanispjega. Toħroġ bl-aktar mod ċar li l-Partit Nazzjonalista b'dak li għati wieħed lil 96% tal-ħaddiema, 96% tal-ħaddiema, jiġifieri dawk li jaqilgħu inqas minn 60,000 ser ikun qiegħed jeħdilhom il-flus, iva se jkun qiegħed jeħdilhom il-flus sabiex ikun jista' iqassam dawk il-flus lil 4% oħra tal-ħaddiema. Il-weda tal-Partit Nazzjonalista illi naqqas ir-rata tat-taxxa għal dawk li jaqilgħu iktar minn 60,000 u jniżżilha minn 35 għal 25%, dik ser tiswa 21 miljun. Dawk il-flus ser iġibuhom il għaliex ma jagħmlu l-ebda referenza għalihom miċ-ċekkijiet li nagħtu lill-familji. U allura jidher klassiku dan ċar ħafna illi dawk illi li jaqilgħu lanqas ser jeħdulhom sabiex ir-riżorsi jimxu għal bnadi oħra. Aħna min-naħa tagħna bħala Partit Laburista rridu nagħtu lil kulħadd mingħajr ma nieħdu lil ħadd. U biex nagħti eżempju ċar ta' dak illi qed ngħid, persuna illi taqla inqas minn 15,000. Hawnhekk bejn wieħed u ieħor għandna qisu madwar nofs il-ħaddiema tagħna.
Lil nofs il-ħaddiema tagħna mhijiex numru żgħir dan. Qed nitkellmu fuq madwar 115,000 persuna. Lil dawn f'numri sempliċi ħafna minn dak li għandhom illum mhux tal-li sejtuhom, tal-li se jaħdulhom. Se jaħdulhom minn tal-inqas uħud minnhom 30 euro jew aktar, u dawk il-flus ser ikunu qegħdin jgħaddu sabiex jagħmlu tajjeb għal wedi tagħhom dik illi jnaqsu it-taxxa. Aħna bħala Partit Laburista din ngħidu illi min jiflaħ lanqas se jkun qed igawdi wkoll mit-tnaqqis fit-taxxa minn tal-inqas 350 euro. Il-medja tal-qtuħ tat-taxxa meta għedna li ħanollu is-ceiling, hemmhekk bħala medja kulħadd se jgawdi 300 euro. U din hija d-differenza bejn it-tkabbir ekonomiku li naraw kif nifirxuh fost kulħadd, mentre ħadd ieħor qed jara li jieħu minn ta' xi ħadd biex jagħti iktar lil ħadd ieħor. Li tagħti ma fiha xejn ħażin. Imma li tieħu lil maġġor parti enormi tal-poplu, nerġa' ngħid, 96% tal-ħaddiema se jkunu qegħdin jieħdulhom minn dak li għandhom illum sabiex dak li ħajjieħdu mand kulħadd jingħata lil ftit. Ma naħsbux illi din hija kuxjenza soċjali, li din hija ġustizzja soċjali u se tkun qed tfisser daqqa kbira ta' ħarta għal ħaddiema. F'dak li qegħdin ngħidu aħna, apparti it-tnaqqis fit-taxxa, qegħdin naraw illi sena wara l-oħra u aktar il qudiem nispjegaw ukoll matul il-kampanja kif ħajkunu qed jiżdiedu l-affarijiet, anka ir-rifużjoni tat-taxxa ħad tkun qed tiżdied għal kulħadd sena wara l-oħra. Mela bħala Partit Laburista qegħdin naraw illi insostnu dak illi hemm u mit-tkabbir ekonomiku lil pajjiż li jkollu nifirxu fuq kulħadd. Dan mhuwiex dak illi qed jipproponi l-Partit Nazzjonalista u jidher bl-aktar mod ċar. Maħniex qegħdin nivvintaw, dan qiegħed miktub u qiegħed hemmhekk bin-numri kollha. Nerġa' nirrepeti, il-Partit Nazzjonalista irid inaqqar id-dħul ta' 96% tal-ħaddiema Maltin u Għawċin biex dawk ir-riżorsi jużhom band oħra. Ma naħsbux illi hija dik ġustizzja soċjali, iżda il-mod irid ikun illi meta dan il-pajjiż jikber, ir-riżorsi tiegħu irid jifrixhom fost il-ħaddiema Maltin u Għawċin kollha. Nirringrazzjakom.